Mill-bidu tas-sena l-hawn il-Ministru Owen Bonnici injora kompletament ix-xogħol tiegħu bħala Ministru tal-Ġustizzja u għamel 3 ġimgħat jonfoħ bużżieqa wara l-oħra li issa infaqgħu kollha f'wiċċu. Għal dan, il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija li fiha elenka il-gideb li Owen Bonnici qed jgħid fil-konfront tax-Shadow Minister Jason Azzopardi. Fosthom li Azzopardi jiltaqa' man-negozjant Zeren Vassallo dwar il-kundizzjoni tal-art bħall-qormi. Gidba kif joħroġ mix-xhieda tal-qorti. Gidba oħra dwar l-intħil politiku li mhux veru kien hemm kif ħareġ anke mir-rapport tal-Awditur Ġenerali u dwar l-istigma tal-art. Il-Partit Nazzjonalista isostni li gidba kif ħareġ mid-dikjerazzjoni tad-dekan tal-Fakultà tal-Ambjent fl-Università ta' Malta, il-perit Alex Torpiano. F'intervista mal-Gazzetta di Malta Independent, il-perit Torpiano qal li ma jistax ikun li l-art tal-Lavembrow fl-2012 kienet tiswa daqskemm qed jgħid il-Ministru Owen Bonnici, aktar minn 7 miljun euro. Fil-kumment ukompla jgħid li wieħed ma jistax jistma' l-valur tal-art fuq is-suq ħieles meta kien ingħata fuq ċens perpetwu u li kien ukoll mifdi. Għal ukoll li fl-2012 u kien mexxa l-kumitat li kien mitlub jivvaluta l-art skont iċ-ċens perpetwu tal-1990 mingħajr kundizzjonijiet imposti. Jiġifieri bħala proprjetà kummerċjali skont is-suq ħieles. Għalhekk għalli l-Awditur Ġenerali ingħata pariri ħżiena. Il-Partit Nazzjonalista temm jgħid li l-Ministru Owen Bonnici għandu jitlob skuża lil Jason Azzopardi filwaqt li jkun aħjar li jiffoka l-ħidma tiegħu bħala Ministru tal-Ġustizzja biex jassigura li l-iskandli ta' korruzzjoni ta' dan il-Gvern jiġu investigati u ssir ġustizzja dwarhom.